Missier ta' 49 sena u bintu ta' 16 sena huma l-aħħar żewġ pazjenti li rriżultaw pożittivi għall-Coronavirus f'Malta biex bekk tenaw għall-ħamsa il-pazjenti f'Malta milquta b'din l-influwenza. Il-missier u l-bint waslu f'Malta mill-ajruport ta' Treviso għall-btala f'Alto Adige fl-Italja fit-23 ta' frar u ma waslu lura Malta fis-27 ta' frar. L-ewwel sintomi żviluppahom fil-5 ta' Marzu. Ir-raġel li mhuwiex Taljan għamel kuntatt mal-awtoritajiet tas-saħħa Maltin it-Tnejn. Minnu fih saret swab li nħadmet fil-laboratorju fejn irriżulta fil-pożittiv għal COVID-19 u ma jinsabu fi stat tajjeb ta' saħħa. Għalkemm ma għadux kwarantina mill-ewwel, l-awtoritajiet tas-saħħa kkonfermaw li la marru x-xogħol u lanqas skola, anke fil-jiem li ma għadux kwarantina. Tajjeb ngħidu li mill-informazzjoni li għandna hija li meta kien bis-sintomi u kien qiegħed diġà ġewwa u ma marx xogħol, laqgħu waqqas il-partner tiegħu u t-tifla aqqas kienet marret skola anqas, jiġifieri waqt il-ħin li kien il-persuna bis-sintomi, allura hemmhekk aħna ir-riskju huwa ħafna inqas li tinferex lil ħaddieħor. Ġew identifikati wkoll żewġ persuni li kellhom kuntatt miegħu u ġew ordnati jagħmlu kwarantina mandatorja. Dawn il-żewġ persuni aħna identifikajnihom bl-għajnuna l-kooperazzjoni tal-pazjent stess u dawn jinsabu tajbin m'għandhom l-ebda sintomi, però għamilnielhom kwarantina mandatorja għaliex dawn huma close contacts u qegħdin insegwuhom ħalli naraw jekk matul iż-żmien ta' 14-il ġurnata minn meta kellhom l-aħħar kuntatt jekk jiżviluppawx is-sintomi. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Gawċi spjegat li sa issa saru 265 test fuq nies li kellhom sintomi ta' deni, sola jew tuħ ta' nifs, jew kienu f'postijiet fejn hemm aktar riskju ta' trasmissjoni u 369 swab ieħor fuq nies oħra li wkoll ħarġu negattivi. Qalet li qed issir evalwazzjoni tal-aktar pajjiżi f'riskju barra minn Malta u ħabbret li ma' din il-lista żdiedu r-reġjuni ta' Marke u Toskana fl-Italja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.